Mela, il-lesson li jmiss li nibda nagħallimkom huwa kif nuża l-Excel program jiena biex inkun nista' nagħmel graph plotting. Imma biex nagħmel graph plotting jiena ovvjament ikolli bżonn xi forma ta' equation. Alright? L-ewwel biċċa nispiċċa nagħmel jiena l-argument ħanispiċċa nibda nniżżel tip ta' equations hawnhekk. Equation button m'għandix. Anyway, ħanispiċċa ninventa equations jiena mbagħad nispiċċa norikom kif. Mela, is-soltu aħna ikollna l-X letter u l-Y letter. X għandna l-faċilità hawnhekk li nistgħu ntuħ li rridu numbers bliema intervall li rridu minn fejn sa fejn irridu. Għall-argument nista' nibda minn -5 u nimxi bl-intervall ta' 0.5. Jekk nagħmel hekk imqal l-ewwel żewġ numbers jiena u naqbad highlight jew nagħmel drag and drop, l-affarijiet jibdew niżlin malajr. Alright? Ovvjament affarijiet li għan nispiċċa nagħmel naqqa żgħira tiżjien hawnhekk li nispiċċa nagħmel kollox iċċentrat. Ħankabbar naqra ħalli tispiċċaw taraw ix-xogħol x'jiena nagħmel. Alright? Ħanagħmel direttament kollox hekk. U naqqa żgħira cells biex nagħmlu kollox ġo kaxxa biex jidher sura ta' nies l-affarijiet, alright? Da kif inħobb inżejjen l-affarijiet jiena biex nagħmel l-affarijiet jiġu iktar spjegati. Equations ħfief bħalek pereżempju cubic graph. Bħalek eżempju cubic graph kull marra nispiċċa nagħmel jiena nara xi cubic graph għandi miktuba. Pereżempju għandi l-equation y equals x cubed plus 4x squared minus 3x plus 9. Kull marra nagħmel hawn nafas li equal button u nibda nikteb dawn il-commands li semmejt. L-ewwel wieħed li semmejt huwa x cubed. X cubed ifisser li rrid naqbad lil da jiena u nagħmlu cubed. Malli għafastu rajtu mill-ewwel tani sell hemmhekk jgħidu dak jiġifieri qed jispiċċa dak li għandi miktub ġo sellejtu ħajpoġġi hemmhekk. Cube biex nagħmel il-function cube kull marra nafas shift 6 fuq is-6 għandkom il-power button u la qed nitkellem fuq cube nafas il-power 3. Alright, number 3. Hekk ifisser li dak li għandi hemmhekk ħajagħmlu li power 3. Dik hija l-ewwel biċċa ta' x cubed. Sewwa. Plus qedtilkom 4x squared jiena mela 4 times nerġa' nafas l-istess cell imma nagħmilha square. Minus pereżempju 2x minus 2 mela times nerġa' nafas is-sell, qegħdin taraw issa għandi problema hawnhekk mhux qed iħallini nafas sell. Għax qed jaħbili l-affarijiet nista' nafas sell taħta u bl-arrow button nerġa' nitla' għaliha. Okay? Dik kif tevitaw ċertu problemi, għall-argument mbagħad ħanniżel -12 jiena. Mela hemmhekk qisu għandi l-equation anke hawnhekk għandi tidher ara għandi x cubed plus 4x squared minus 2x minus 12. U f'dal każ il-x hija dejjem il-A2. Dik kif nikteb jiena ġo l-function button. Dik jgħidu l-function cell. Alright? Jekk nafas l-enter button jiena ħajkolli l-ewwel riżultat. Is-sabiet tal-Excel huwa li malli nafas hemmhekk immur fil-corner u nafas double click jurini r-riżultati l-oħra. Din nista' nirrepeti ħafna forom biha, pereżempju jenna għanamlu għara. Ctrl C, Ctrl V, daw m'għandix bżonnhom għax nibdel l-equation. Delete, u nixtieq nagħmel il-graf pereżempju tal-brackets x minus 3 times x plus 4 times x plus 2 pereżempju. Alright? L-istess, equals. F'dal każ qed nitkellmu fuq open brackets u close bracket. Alright? U għedtilkom l-ewwel waħda x minus 3. It-tieni waħda multiplied pereżempju ma' x plus 2, mela l-x tiegħi huwa dak plus 2, u l-argument għandi it-tielet bracket x plus 5 pereżempju. Ma nerġa' nafas dik is-sell qegħdin taraw nera ma nistax nafas is-sell. Nafas hemmhekk imma nerġa' ninżel għaliha. Jekk qed tkun taf mill-ewwel x'inhija tista' tiktibha l-manwal miflok toqgħod tafas u ċċaqlaqta, xorta waħda tissuġġieri jekk dik inħassara jien u niktebha jiena qiegħdu għax naf li qed nitkellem fuq sell qiegħdu xorta jtieli tajba. Alright? Plus 5 close bracket hekk nagħmlu enter. Qed jgħidli we found a typo in your formula and tried to correct it. Qed jgħidli dik il-qiegħdu nagħmel lilek qiegħdu iva. Għajdini answer.
Double click bħall-ewwel u ma li jiġuni l-answers l-oħra. Clear fuqha? Eżempju ieħor jien naf pereżempju Ctrl C, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V. Pereżempju ta' sin x, pereżempju, tridu tagħmlu sin function, cosine function, tangent function. Ovvjament għas sin function irid noqgħod naraw kolx values nagħti jiena wkoll, alright? Ħanibdew naqra żgħira nagħmlu naqra żgħira riċerka dwar dina. Daw jafu n-numbers ma jkunux qegħdin tajbin. Alla l-komment nixtieq naħdem minn 0 sa 360 pereżempju. Sorry, 40, 60, 80, 100, eccetera, eccetera. Nipprova nasal sa 360. Għalli nagħmlu one complete revolution, alright? U mxejt bl-steps ta' 20. Issa t-target tiegħi huwa li nipprova nagħmel is-sin function mela. Equals. Jekk nibda niktiblu l-equation ta' sin jien mill-ewwel tiegħi returns the sine of an angle. Alright? Ma jien hekk irrid nagħmel sin ta' dik. Senna seri ġdid sin tangent cosine dejjem tista' Ma ġeneralment hija nagħmlu one whole revolution. Alright? Le, taħdem in terms of degrees hawnhekk l-ewwel ħaġa. Alright? Issa l-ħaġa li ma nafx għadni jiena fuq l-Excel huwa dan. Jekk jaħdimx in terms of degrees jew in terms of radians. U ħan iċċekkjawha issa stess jekk jaħdimx degrees jew radians, għax l-answers jispiċċaw juruna hekk hux qed jaħdem hekk jew hekk. Mala once li nafaslu dik għalissa jiena ngħidlu enter. L-ewwel wieħed orajta jew li tajjeb, imma nispiċċa niċċekkja l-oħrajn kollha. Fil-fatt mhuwiex jaħdem tajjeb. Dak qiegħed jaħdem in terms of radians. Mala b'xi mod jew ieħor daw li huma radians irridu nittrattawhom u nġibuhom degrees. Alright? Jew nkella nużaw il-koncept tar-radians li l-ikbar wieħed huwa minn 0 sa 6.284 u nqassam minn 0 sa 6.284. Alright? Mhuwiex ideali għax ir-radians ma tantx nifhmuh. Kif nista' nimmodifika din minn degrees inġiba radians? Irridu nispiċċaw wara nirraġunaw hekk. Pi huwa 180 degrees. Sewwa? Allora kemm hekk kieku tajtkom 90 degrees tagħmlu, mhux 90 times pi division by 180. U hawnhekk irid nispiċċa nagħmel l-istess ħaġa, ġifieri dan irid nispiċċa nagħmlu jiena times pi. Issa l-kelma pi hawnhekk qiegħda hekk ara miktuba diġà pi. Double click fuqha. U l-bracket warajha għax inkella ma jaċċettakkix bħala pi. Alright? U divided by 180. Clear? Ma dik hija importantissima. Aħna qegħdin nagħmlu din biex nispiċċaw nagħmlu conversion minn radians għal degrees, alright? Minn degrees propjament għal radians. Ġiru jisu qed jaqbad li 20 degrees kemm jiġi radians times pi division by 180. Alright? Ħanagħmlu enter u dak tani l-ewwel wieħed li xorta baqa' 0 hemm issa kien ħares lejn in-numbers. Nista' nenduna li l-affarijiet ġew tajbin. 1.2. Għanajdilkom għal xiex naf. Għalhekk niktiblu 90 hawnhekk, l-answer irid jiġi 1. Naf li l-maximum graf li titla' s-sajn hija fejn għandek sajn 90 li jiġi 1. 180 mhuwiex ħażin, da x'inqara dan numru. Times 10 to the power of minus 16. Dik litra hija hekk tfisser times 10. Alright? Din għax l-Excel ma jtikx dejjem 0. Alright? Dak għandna nafu li sajn 180 suppost 0. Alright? Imma meta nużaw il-pi qatt ma jitrattaħħa bħala perfect number, huwa continuous number. Allura l-unika ħaġa li jista' jagħmel biex interpreta li cancel li huwa 0 close to 0 etik numru li huwa żgħir ħafna. 1.2 il-litra i tfisser times 10. Times 10 to the power of, times 10 to the power of minus 16 ifisser li numru verament żgħir, prattikament 0. Clear fuqha? Xi ħaġa oħra tajjeb li tispjegawha dik fl-assignment hekk ukoll bżonn. U dik hija prattikament il-graf tas-sajn li hija mpenċija sa 360. Qed tara hawnhekk ara suppost 360 ukoll huwa 0. Imma tagħna numru kbir ukoll żgħir li jfisser prattikament 0. Clear? Ħabba l-pi qed jiġri hekk. Mela ħanerġa' norikom il-conversion hemmhekk
times il-pi open u close bracket importantissima u division by 180. Alright? Importantissima dik. U hekk ittallimna wkoll nagħmlu tas-sign. Tal-logs, pereżempju, kif ikun nispiċċa nagħmel tal-logs jew tal-exponentials, dejjem nista' nagħmelhom daw right ukoll. X u Y għall-argument. Exponentials nista' nieħu wkoll din il-kolonna jiena għax dawk l-exponentials is-soltu waħdhom minn negative għal positive. L-equation tal-Y tkun equals EXP edha hawnhekk. Jekk ma tkunux ċerti jara, jekk tikklikjaw fuqha ukoll jgħidilkom xi tfisser. Returns E raised to the power of a given number. Okay? Double click u ngħidulu xiex dik. Close bracket u nista' naħdimha. Dik jisu to the power of x. E to the power of x eżatti. Alright? L-exponential number. Il-E huwa xi 2.7 xi ħaġa. Kontorajtulkom darba fil-calculator. Hekk taqbad il-calculator tafas shift l-n biex tiġi dik il-E. U power 1. Ġifieri hemmhekk għamiltu E. Ej. Hemmhekk hemm. Le, E għetlek to the power of x. 2 to the power of x tiġi easy, għax 2 power x. Alright? Dina differenti, mara. EXP power. Għamilna. Alright? Differenti minn 2 to the power of x. 2 to the power of x xorta tissejjaħ exponential graph. Imma l-base huwa 2, mhux E. Għal-base E, għadiki għal-command. Ok? Tajjeb. U hemmhekk ġiedna wkoll il-graf tagħha. Fejn naf li hija tajba wkoll? 10, 0 ġibu, pereżempju. Alright? Li kurit bħalma bdejt tgħid li inti l-ewwel ta' 2 to the power of x. Somma naħda wkoll dina. Kon nikteb equals to power x u tiġini. Alright? F'dak il-każ irid nibda l-oħrajn imma dini hija differenti minn dik. Alright? Għaliex jiġu żgħar daqshekk? Għax il-power huwa negative. Għaliex jiġri mbagħad il-power meta jibda jiġi positive. Jibdew jikbru l-numbers għalhom. Exponential graphs kif jitpenġu? Mhux tibda ċkejkna kważi tmisma' zero imma mbagħad tisplodi. Issa npenġuhom u tarahom. Tal-logs l-istess ħaġa, imma logs m'għandniex negative numbers. Daw supposta huma affarijiet li suppost tiftakruhom. Ħanibda minn numri żgħar ħafna tal-logs. Pereżempju, il-y equals log u għandi żewġ tipi ta' logs hawnhekk. Għandi log waħedha u log li tiġa qiegħda base 10. Alright? Log base 10 sempliċi għax double click fuqha u kemm ta' faslu din is-sell. Imma log waħedha jfisser li rridu ndaħlu l-base għandna. Araw kif. Malli għamilta qed jgħidli kif ħandaħħalhom. L-ewwel irid indaħħal in-number għall-argument dak. U mbagħad irid inniżel koma u niktiblu l-base xi rrid. Pereżempju rridu base 4, nikteb base 4, number 4. M'għandix għalfejn nagħmilha ġew square bracket. Close bracket. U jtini l-answers. Proset. Zero log zero ma jinħadimx. Alright? Il-komplement jinħadmu. Alright? Log ta' zero ma jinħadimx, allura kienet evidenti li dak ħajtini zero ma jinħadimx number not possible imma l-komplement inħadim. Clear? Tajjeb. Ma prattikament hemmhekk bl-Excel qed nispiċċa norikom kwalunkwe forma differenti li tistgħu tiltaqgħu magħha. Ejdi. Liema? Ejja mela tas partikolari. Issa l-aħħar ħaġa li qed jaqasni norikom biss bl-Excel allura daw kif nista' nagħmilhom fil-forma ta' graf. Alright? Ġeneralment jekk tagħmel highlight ta' dawn iż-żewġ kolonni, il-computer jarafhom mill-ewwel meta ngħidulu insert u chart. Importanti li ċ-chart għal dan it-tip ta' xogħol
Mhux bħal tal-statistics daw, l-scatter button. U hemmhekk arawha mill-ewwel tan-display taċ-ċart. X'ħad jiġi? Dik il-forma hija ta' cubic graph. Alright, kienet bil-power tree fil-fatt l-equation li użajna l-ewwel u tajjel mill-ewwel. Jekk irridu nillejbiljawha quick layout u jiena ġeneralment din nuża li fiha kollox. Alright? Għandha żbalji mhux m'għandix żbalji qegħdin. Pereżempju din l-equation qed hemmhekk għall-straight line. L-straight line m'għandix bżonn noqqas dik l-equation mhijiex tajba, dik nista' nagħmilha delete jien. L-straight line nista' nagħmlu delete ukoll. L-x-axis u l-y-axis nista' niktibhom li rrid jiena, it-title nista' ntiegħha title li rrid jiena. Meta tafsu fuqhom daw, kull ma tridu tagħmlu biex tibdlulhom l-isem, morru hawn u tuhom l-isem li suppost. Pereżempju hawnhekk għandi l-x-axis jiena. Għafas il-button tal-enter u jibdililek. Il-y-axis l-istess ħaġa, y-axis l-istess ħaġa. Di għall-argument nibda sentenza graph off. Graph off u wara x'ħad semmi graph. Alright? U jiġi mill-ewwel. Di il-legend jien ġeneralment inneħħiha meta jkolli graph waħda. Il-legend mhux qed hemmhekk biss graph waħda, meta jkollok erba' graphs ipplotjati f'daqqa tagħmel sens il-legend. Alright, imma graph waħda ma tagħmilx sens, allura jien ġeneralment inneħħiha. Xi ħaġa oħra li ddejjaqni hija hawnhekk li l-x-axis u l-y-axis mhumiex daqshekk visible. X'nista' nagħmel dawk hekk nafas fuqhom right click, ngħidlu format axis. Hawnhekk għandi x'inkien il-line fil-line, il-line nista' nagħmlu solid line, il-width inħaxnu u mala jibda jiġi jidher. Nagħmlulu color black u mala jibda jiġi jidher. Nista' nagħmel l-istess ħaġa l-y-axis jiena solid line black u mala jiġi jidher. Clear s'issa? Tajjeb. Issa, għal kull waħda nista' nagħmel hekk. U għal kull waħda jispiċċa jurini l-graphs tagħhom. Biss l-unika ħaġa li joqqosni nispjega hija, pereżempju din nista' norikom ukoll minn fejn nagħmel il-curvature tagħha u l-equation il-proprja tagħha. Jekk nafas fuq waħda mid-dots, nafas right click, ngħidlu add trend line, hawnhekk nista' ngħidlu x'tip ta' graffi, pereżempju jiena naf li hija polynomial. Imma polynomial order 3 għax din hija cubic. Alright, hekk ifissru polynomials, alright, għal quadratic, cubic, etc. Alright? F'dak każ cubic order 3, highest power huwa 3. Hekk ninżel l-isfel insib waħda mill-equations jisimha display equation on chart. Jekk nafasha dik ara, 18 bl eżattament l-equation li ktibt jien biex ħdimt. Minn hemmhekk ġiet. Dak id-dotted line jiena irid nispiċċa nagħmlu solid nista' wkoll għax kull ma tridu tafsu intom dan id-dash type tagħmlulu solid u jtihulkom solid. Dan mbagħad lob ta' tiżjien ngħidlu. Alright, hekk toqgħodu tafsu l-buttun l-ewwel hemm issebuhom daw il-lob ta' tiżjien. Clear issa? Issa, għas-solvat jonqos biex nispjegalkom fuq solving. Solving meta niġi għal solving li rrid nagħmel jiena dit tip ta' graf għandi 1, 2, 3 points fejn il-graf taħbat li mal-x-axis. Biex insibhom daw, irrid nagħmel speċi ta' zooming, ngħidlu speċi ta' zooming. L-ispeċi ta' zooming ħanamlu hekk araw segwuni. Ħanafas fuq l-x-axis numbers. Right click. Ħanejdlu format axis. Bħalissa l-x-axis qiegħda bejn -6 u 6. Jien nixtieq nkun naf x'inhu jiġri hawn. U l-unika informazzjoni li għandi s'issa huwa jidher li jisu ikbar minn 1, imma iżgħar minn 2. Ma jien hekk ħanispiċċa nagħmel ara ħanejdlu 1 sa 2. Minimum u maximum. U diġà beda jdini changes, hemm x'inhu jiġri. Jidher biċċar li huwa 1.6 issa iktar. Jgħin iktar ukoll li kieku nagħmel din l-istess ħaġa fuq il-y-axis.
M'għandix bżonn numri kbar minn 50 hawnhekk aqqas ikbar minn 10 most probabbli. Din nista' nagħmilhom minn minus 10 sa 10 hekk irid. Tejni ħafna. Issa iktar tidher ċara hekk hux mill-1.6 jew le. Din il-proċedura nista' noqgħod nirrepetiha jiena kemm irrid. Pereżempju issa naf li qiegħed bejn 1.6 u 1.7. Ma jekk irrid nista' nagħmel minimum 1.6 u l-maximum 1.7 u niffoka iktar. Hawnhekk ġieni iktar ċar, il-y-axis nista' nagħmlu l-istess ħaġa bejn minus 2 u 2 għall-argument. Ġi dak huwa l-unika mezz li hawn bl-Excel jien biex noqgħod nagħmel focus biex nara fejn il-graf taqta' mal-x-axis. U dak hemmhekk wieħed biss sibna numru, ma sibnihomx kollha. Hemm tnejn oħra. Mela meta qed nispiċċa niġi ngħidilkom għal solving, din it-tip ta' proċedura li nuża jien għal solving, noqgħod nifoka u mqar insibu l-answers tagħna up to 2 decimal places. Per eżempju, bħal dan għara nista' ngħid up to 2 decimal places jagħmel sens 1.64. Right? Jien kellha prova nagħtu numru ieħor imma 1.64 jagħmel sens. Alright? Clear? Ma dik hija l-parti tal-Excel kif jaħdem. Dawn għal kull graf ħajkolkom l-istess xenarju, rajt hekk nispiċċa nagħmel di tal-graf tas-sajn ta' malajr biex naraw naqra l-curvature kif inhi. Insert. Scatter. Qegħdin taraw l-curvature kif inhi? Is-sign curve li spjegajna. Alright? L-istess din għandkom ukoll fejn taqta' mal-x-axis u mal-y-axis u suppost għandkom issibu li hawnhekk jaqta' mal-180 u hawnhekk jaqta' ma' 360. Niddubita li fija trend line jiena din, ma jidhirlix li hawn il-trend line tas sign functions. Le m'hawnx. Ġieli ma tistgħux tagħmluha. Il-best curvature ma tistgħux tagħmluha. Li nissuġġerilkom mod ieħor fil-każ jekk tridu tkunu iktar preċiżi għal fuq dawn it-tip ta' graphs bħal sin, cosine u tangent, l-Excel jiffaċilita din il-ħaġa hija li hawnhekk timxu kull 1 degree. Ossibhom żgur l-answers kollha. Insert. Chart, scatter. U peress li għandna l-points ħafna close ta' xulxin waħedhom penċinna l-curvature. Alright? That's another way how to deal with it. Alright? L-istess jekk trid toqgħod tiffoka, iffokaw bħalma għamilt l-ewwel, aqbdu ilagħbu b'dawn il-points u malajr issibuhom fejn qegħdin jaqtaw. Clear fuq għadi? Tas-sajn? Graph program jaħdem naqra differenti. Graph program għax ngħidulu jagħmilna pereżempju elf number, qed jiena mill-ewwel jisa tidher curvature, as such imma numbers ukoll. L-Excel dik li għandu faċilità. L-Excel jaħdimlek malajr. Ħdejn idek jaħdimlek malajr. Ma rajtunix hawn għamil minn 0 sa 360 degrees, ġas kemm ma fażżewx buttuni u sibt ix-xogħol malajr. Clear issa? Logs u exponential jinħadmu l-istess mod. Daw kollha jinħadmu l-istess mod. Ovvjament dak mhux ħajplot jaħu li għax hemmhekk m'għandix number. Clear? Xi ħaġa ngħidilkom oqgħodu attenti. Jekk għandkom graf, pereżempju ta' dan it-tip, ħan nispiċċa nagħmel graf oħra jien hawnhekk, X. L-ewwel fil-lesson semmejna l-graf y equals 1 all over x. Tiftakruha il-graf y equals 1 all over x? Alright? Mela hemmhekk ara ħan nipprova nagħmilha da. Equals dan division, 1 division by x. Ovvjament l-ewwel ftit ħajt jomli, imma meta għandi 0 ara x'qalli.
Divisible by 0 ma jeżistix. Mhuwiex 0. Ma jistax jaħdimulek, qed jgħidlek hu stess ma jistax jaħdimulek, xejn ma jinħadem division by 0. Jekk niplot jaħħa l-graf ħanaraw li l-graf qiegħda incomplete ukoll. Hawnhekk taf għandna point, dak il-point ma jeżistix. Dak qed jipprova jinterpreta lil dan. Imma ma jistax itih y coordinate. Dak ma jeżistix. Bħal l-ewwel. Jiġifieri hawnhekk ma nafx x'inhu jiġri jiena, imma ma naf dan il-każ irrid nagħmel refining tagħha. Għall-argument nimxi kull point 1 nu. Tejn iktar. L-allu kemm għandu, wara kemm għandu. Ma kemm għandu. Ħażil żejjed, ara. Insert. Ejkom xara. Għax in-numru hawn nisfel. In-numru hawn isfel tant kemm kiber. Le x'kien propjament. Hawnhekk qed itina numbers li m'għandix bżonnhom għandi l-dan ara hawnhekk, ara qed spiċċajtin il dak li m'għandix bżonnu. Dak hekk niddelete jaħulu fejn hawn it-0. Hawn xejn kien huwa 0 hawn. Qegħdin taraw dan? Ma tajolix bħala 0. Dak irid niddelete jaħ. Dak niddelete jaħ, il-graf tiġini. Qegħdin taraw issa li l-curvature qiegħda hemmhekk issa, qed jurini x'inhu huwa jiġri. Niddelete jagħtu fejn għandu 0. Ma solvejt il-problema. Ovvjament hekk tispiċċaw tmorru tagħmlu focus hawn. Qatt ma ħassibu li l-points qegħdin imissu mal-graf, mal-y-axis. Dawk il-points qatt ma jmissu mal-y-axis u mal-x-axis. Dawk huma dak li ngħidulhom aħna l-asymptotes, all right? Clear? Tajjeb, ma dak in terms of Excel kif jintuża. L-aħħar step li qed jonqos nagħallimkom huwa kif naħdmu bil-graph program. Il-graph program tista' tinstallah minn fuq l-internet. Okay, mela, dak huwa l-graph program. Il-graph program huwa ħafna iktar faċli mill-Excel biex nispiċċa impenġi graphs. Kemm indaħħal l-equation. Il-bottuna li għandna bżonn nużaw hija din. Insert a new function. Malli għafasta jiena nista' nikteb any form of equation. Pereżempju jien naf nikteb open bracket x plus 4, close bracket, division by, open bracket, x minus 2, close bracket. Ġiri anka saqad naħdem bid-divisions ukoll. Ħantih from u to, għall-argument intih minn minus 10 sa 10. Steps ifisser kemm trid numri bejn minus 10 u 10. 20 jieħa nagħmlu f. Għalli l-graf tiġi l-kerv. Ħalli l-graf tiġi l-kerv u tevita li problemi. U ħajamillek għalli raħmar hawnhekk, daw tistgħu dejjem tibdluhom u tagħmlu li tridu. Leġin tistgħu tgħidu l-grafi u tistgħu tillejbiljaw li tridu. Malli nafasa tagħmel curvature lista. Nista' inċekken jew inkabbar bit-zoom in u zoom out anke l-mouse stess jgħinkom. Qegħdin taraw dix ġara la graf? Għandi għaw kat fejn il-graf ma teżistix. Mela, din il-parti bħalma qegħdin taraw, jien anke nista' nagħmilha zooming fiż-żona li nixtieq. Pereżempju jien nixtieq nħares x'inhu jiġri hawn. Araw kemm huwa aktar faċli għaż-zooming dan mill-Excel. Nista' nkompli nagħmilha di ta' zooming biex niffoka hawnhekk ara x'inhu huwa jiġri biex inkun naf eżattament fejn qed jaqta'. Nista' nerġa' nagħmel zooming oħra, nkun iktar preċiż. U jidher biċ-ċar li qed jaqta' minus 4 issa, immur lura
nista' nagħmel bil-mouse cursor lura, nista' nċaqlaq il-graf biex niċċentraħħa. Imma hemm way ieħor biex inkun naf eżattament fejn jaqta' mal-x-axis dan ix-xogħol. Ġifieri mhux ġast di. Il-way ieħor biex inkun naf fejn taqta' mal-x-axis huwa di qegħdin taraw hawnhekk miktub evaluate or trace the selected function. Jekk nafasha, waħda mill-affarijiet li għandi hawn bħala commands ħanġib iktar ċara hawnhekk ara biex tidher. Waħda mill-affarijiet li għandi hawnhekk pereżempju ngħidlu intersection jew x-axis. L-x-axis jekk nafas hawnhekk jgħidli bl-eżattament fejn qed taqta' -4. Għal xejn nafas hawnhekk għax mhux ħajċċaqlaq lil mouse għax darba biss taħbad il-graf mal-x-axis. Ġier malli għafastu mill-ewwel tani fejn qed taħbad l-x-axis. U qed jgħidli mill-ewwel x equals -4 f of x dik li xbajt ngħidilkom li tfisser y qabel hija 0, etc. Di tfisser li l-gradient at this point huwa hekk. Di t-tieni command fejn għandna f line fuq ras l-f u x f prime of x li jiena nispiċċa nibda ngħidilha meta nibda nitkellem bid-differentiation. Dik hemmhekk biex jgħidli il-gradient at that point x'inhu huwa. Tara qudiem fuq gradient at that point nitkellmu. All right? Ukoll. Mela s'issa ara mill-informazzjoni li għandna hija li l-x-axis il-graf taqta' x equals -4, ovvjament il-y huwa 0. Clear sem? Jekk intom tixtiequ tkunu tafu other information, pereżempju jiena nixtieq inkun naf meta x equals 2 x'inhu huwa l-value ta' y. Kif mhux qed tagħtini? Għara għax 2 ma kellix. Għara, għax tu bleżat ma kellix. Tu ma setax itieli, għax x equals 2 ma teżistix. Hemmhekk naqbad imbagħad il-points l-oħra. Qegħdin taraw dak qed jispiċċa jimxi u kull darba qed jgħidlek x'inhu mal-coordinates 3.6, 4.75. Daw kollha tistgħu issibu l-coordinates ukoll li tridu. Ġifieri hekk m'għandkomx table u l-lecturer talabkom table. Minn hemmhekk tista' timla table. All right? Affarijiet oħra li tista' tagħmel bih, tista' tuża din il-table biex timla table. Għal-argument tejli jiena nixtieq in-numri bejn -10 u 10, interval ta' 0.1 hekk tfisser din it-triangle x, l-interval kemm tridu kbir. Tgħidlu calculate u jtik in-numri kollha minn -10 sa 10 b'interval ta' 0.1. Qed itik tal-y axis xiġu u qed jitik ukoll tal-gradient at each point. Xiġi. Araw kemm huwa aktar powerful mill-Excel da. Alright, 4 buttuni u jaġġel iktar ix-xogħol il-proċess bih. Clear s'issa? Okay. Types oħra ta' grafs nista' nagħmel anything. Jekk nixtieq naħdem sin x jien ejja nagħmel tal-cosine għax l-ewwel għamilna tas-sin. Cosine x. Intu ukoll ir-range xirrid, pereżempju ngħidlu għall-argument irrid minn -7 sa 7 steps ta' 1000 nerġa' ħalli jimli li kemm jiflaħ. U hija mhux xorta ħajtini janseb. Qegħdin tarawha fejn qiegħda tas-sajn? Issa, ħanet fidi. Ħalli ma tiġix tidher dik. U jiena nagħmel highlight din iż-żona ħalli naraw il-graf tas-sajn. Dik qiegħda in terms of radians. In terms of degrees mhux ħajtieri. Dik qiegħda in terms of radians. Il-graf ma jaħdimx in terms of degrees. Il-graf program jaħdem in terms of radians. Ġieri jekk immur infittex jiena 6.24 fejn qiegħed il-6.24 qiegħed x'inkien hawnhekk ara fil-peak. Tal-cosine tagħmel sens. Le, m'iniex ngħidlek taqleb kollox, il-graf program hekk jirrappreżenta x-xogħol tiegħu in terms of radians. Biex inkun naf fejn jaħbad mal-x-axis, nuża din il-buttuna, araw. Jekk nafaslu din x-axis, jekk nafasaw itini stenna, qiegħed x-axis hekk kif jista' jkun. At x equals -4 u f of x huwa 0, le ma jagħmilx sens. Alright, għax għadu mixew fuq di. Sorry, okay, mela. Qegħdin taraw qiegħda markata mixew ladina ma tagħniex riżultat għax għadu jiffoka fuq l-oħra. Irrid nixel fuq di.
u nafasa. Mela x-axis, għadin taraw tawni l-ewwel wieħed, ħanafasaw, suppost tgħin il-dan naħseb li għadu ma tanix. Issa tani. Dak tani t-tieni wieħed. Hawnhekk għandi t-tielet wieħed, hawn għandi r-raba' wieħed. Ġej m'hemmx għalfejn nafas preċiż. Jmur waħdu fuq il-coordinate. Rather milli noqgħod nagħmel screenshot, noqgħod nispiċċa nifoka fuq dik iż-żona, jispiċċa jtina l-answers mill-ewwel u tajba. Alright? Dom bottun oħra li għandu tajba ħafna hawnhekk, pereżempju hija extreme y values. Di extreme y values tfisser biex insib fejn tinstab il-maximum point u l-minimum point, it-turning points jiġifieri. Di graf għandha ħafna, pereżempju hawnhekk għandha wieħed. U tgħidli fejn jinstab il-maximum point. Għalhekk extreme points tfisser dik. Hawnhekk għandi ieħor. Hawnhekk għandi ieħor, hawnhekk għandi ieħor, hawnhekk għandi ieħor. Għadin taraw jien m'iniex mhux qed nagħna u qed immur hemmhekk. Alright? Ġieri din it-tool hija ħafna powerful għal dawn l-affarijiet. Clear? Logs għamilna bħalhom ukoll għall-argument jekk irridu nispiċċaw nagħmlu l-graf tal-log hawnhekk equals log għall-argument ta' x. Nistgħu nagħmluha, ma nistgħux intuħ negative numbers għax il-log m'għandux negative numbers. Right, ħanibdew pereżempju minn 0.1 to għall-argument 6. Steps nerġa' ntieħ 1000, kull naqra żgħira differenti. U mala jirpenġi li graf tal-log. Għadin taraw bħalissa għandi żewġ grafs impenġija, għadin taraw li hawnhekk jaħbtu ma' xulxin, dak anke nista' nsib bil-programm fejn qegħdin jaħbtu. Kull ma li nispiċċa nagħmel jiena nerġa' nafas dik, nafaslu l-intersection, u l-intersection hekk nafas hemmhekk ara jtini ta' dik, hekk nafas x'in kien hawn jtini l-ieħor. Ġieri anke biex nagħmel intersection ta' coup points easy ħafna dal-programm. Iktar il-qudiem ukoll tkunu tistgħu tużaw dan il-programm biex anke ssibu surface area under the graph. U l-integration li ħan nispiċċaw nagħmlu iktar il-qudiem fiha surface areas. Alright? Sir, ma tibdil hawn fejn jgħidlek x 5.15. 5.5. 5.5. 5.5. Ta' biex każ di fejn hawn il-cursor. Di għati każ 5.5. Il-y huwa 0.74. Tara ħin kollu jinbidel skont fejn nitfa' l-cursor, dak mhux it-tajjeb. Dak mhux il-preċiż. Tal-cursor dak eżatti fejn qiegħed il-cursor. Bħalma qegħdin taraw hawnhekk araw ukoll qed jfakkarkom li hemm equations għandkom impenġija li tistgħu ċċaqalqu jkollkom bżonn. ċaqalqa tista' tiċċaqlaq biex tiffoka. Alright? L-aħjar biex tispiċċaw mbagħad tippreżentaw dan ix-xogħol dejjem print screen. Daw il-y-axis u l-x-axis tistgħu tbidluhom ukoll għandkom editing hawnhekk. Hawnhekk meta tafsu fuq wieħda mill-equations u tafsu right click, anke jekk ħadtu żball tistgħu tagħmlu editing. Tistgħu terġgħu ċċaqalqu l-iżbalji kollha għandkom. Alright? Apparti minn dik għandkom ukoll functions oħra hawnhekk. Pereżempju, insert f prime of x, ġieri tini l-equation tal-gradient tagħha. Alright, ħantikom eżempju, iktar qudiem mbagħad tifhmux x'irid ngħid biha. Ħanpenġi l-graf y equals 4x squared minus 7. Unti għal-kulur aħmar. Minn minus 5 sa 5 għall-argument. Steps bħas-soltu, ngħidulu OK, u ħanitfi l-oħrajn kollha li m'għandix bżonn. Alright, mela ħanagħmel hekk, di għalissa nitfiha, ħankompli nċekkja forsi nara l-graf fejn qiegħda, nurikom biss il-parti fejn għandi l-graf, u hekk għandi l-graf impenġija. Di hemm l-equation tal-gradient tagħha. Iktar qudiem waqt il-lessons ħankunu tafu x'jiena ngħid biha l-equation tal-gradient. Kull ma rrid nagħmel jiena di stess, right click fuqha, ngħidlu insert f prime of x, jiġifieri l-equation tal-gradient, ngħidlu minn fejn sa fejn irridha, ngħidlu kulur x'irrid, ngħidlu OK u jtini malaj l-equation tal-gradient.
U qed li l-answer l-equation tal-gradient huwa 8x. Iktar qudiem meta qegħdin nagħmlu differentiation tkunu tafu għal jiġi 8x. Minn 4x squared minus 7 jiġi 8x il-gradient. Right? Imma issa biżejjed tkunu tafu minn fejn issibu. Jekk jien nixtieq fuq din il-graf stess nagħmel tangent, insert tangent to the curve. Alright, ġieli semmejtilkom din tangent, b'dallek u programm nista' nagħmilha. Ngħidu fejn nixtieq tangent. Pereżempju jiena nixtieq x equals 1.5. Intiha kolur, pereżempju intiha kolur aħdar. Alright, from -5 to 5 biex dejjem inżommu l-istess żona, hekk hux tangent jew normal u ngħidlu OK. U hemmhekk tani l-graf tat-tangent at that point. Bekk irid nifoka biex nara verament x'inhu jiġri hawnhekk. Nista' nifoka fuq dik iż-żona biss u malajr naraw li l-line qiegħed imiss mal-kerf at a tangent. Alright? Dan huwa daqshekk powerful. Sabajna fina waħda wkoll. Minix ċert jekk taraħ dan l-aħdar it-tangent tani x'inhi l-equation tiegħu wkoll. 12x minus 16. U dak tajjeb il-preżent. Ma qed titgħallmu l-teorija ta' differentiation tajba, jirnexxielkom issibu wkoll dak l-answer intom stess li l-answer jiġi y equals 12x minus 16. Clear? Naħseb orejtkom biżżejjed fuq il-graph program biex intom tkunu tistgħu teqdew u tispiċċaw tispjegaw lilkom infuskom. Good luck for the assignment, okay?